It-tender tal-Fast Ferry waqa' wara appell lil bord tal-kuntratti pubbliċi mill-kumpanija Virtu Ferries li ħasset li t-tender kien intrebaħ b'mod li ma kienx ġust. Il-Gazzetta Times of Malta on Sunday rrapportat li s-saga legali ilha għaddejja sentejn u ntemmet il-ġimgħa meta ġie deċiż li nkissru r-regoli ta' procurement meta l-kuntratt li jiswa l-miljuni ingħata lil Islands Ferry Network. Ġie stabbilit ukoll li l-kumpanija governattiva GoZo Channel kienet taf li kien hemm diskrepanzi tekniċi u legali minn kif mistenni fil-kuntratt, iżda xorta affirmatu u rebħet it-tender lil Islands Ferry Network. Din il-kumpanija li skont Virtu Ferries kienet ilha mwaqfa biss ftit ġimgħat mingħajr esperjenza ta' xejn u mingħajr ċertifikati internazzjonali li jirrikonoxxu l-operat ta' Fast Ferry. Fir-ruling il-bord tal-kuntratti pubbliċi iddeċida li jinħatar kumitat ta' evalwazzjoni ġdid li fih ma jkun hemm l-ebda membri mill-kumitat preċedenti u li 2 mill-membri jridu jkunu jifhmu fit-teknikalitajiet tar-regoli marittimi. Oriġinarjament l-ewwel kumitat kien issuġġerixxa li l-kumpanija Virtu Ferries tingħata il-kuntratt, iżda l-GoZo Channel waqqaf kumitat ġdid biex il-kuntratt ikun jista' jintrebaħ minn Islands Ferry Network. Kien għalhekk li Virtu Ferries ħadet azzjonijiet legali li waslu għal dan ir-riżultat tal-ġimgħa li għadda.